il-mulej. Halleluja, din hija l-kelma tal-mulej għalik illum. Halleluja, għaxina miegħek, jgħid il-mulej. Ejt il-dak taħdejk għaxina miegħek, jgħidlek il-mulej. Halleluja. Ħamorru fil-ktib ta' Ġoswe. U nixtieq nilqgħu magħna illum Marvin, Audrey, Amanda, and Joy. Welcome to River of Love. Nar is-sibt li ġej jekk alla jrid bil tal-mulej u l-ħadd fil-għodu għandi messaġġ li il-mulej qed jaħmi fija. U nħeġġitkom ma titilfuwix għal dan iż-żminijiet, għaż-żminijiet li l-mulej ġabna fihom. Ġagbu kapitlu 1. Skużani, Ġoswe. By the way, ġagbu bl-Ingliż fil-ktib ta' ġagbu jgħidulu James, just a little bit of information għalikom. Imma jgħidu bil-Ingliż meta għandkom il-Bibja jgħidulu James, imma fil-veru sens tal-kelma mhuwiex James, huwa Jacob actually. Ma tagħmlu translation ma żminijiet baqa' James. Ma fil-version tal-kelma actually ma jismux James il-ktib, jismu Jacob. Anyway, għax il-kelma James infatti mhuwiex isem Ludi. Almenu Yeshua jew Jesus isir Jesus nifhimha, imma minn Jacob sar James. Bidlu ismu da, mhux għamlu l-Ingliż biss. Anyway, ma importax, affarijiet żgħar. Ma xorta baqgħet il-kelma dalla. Ġagbu, Ġoswe, skużawni Ġoswe tinħala l-konflimkien. Kapitlu 1. Illum fil-mulej ħaġa waħda biss poġġilu qalbi biex ninkoraġġi lill-poplu tiegħu, biex ninkoraġġi lilkom għax il-mulej ħajdaħħalna u ħajdaħlek lilek fl-art l-imweda tiegħek. Aħna llum dal-waqt jekk alla rid ħanidħlu fl-art imweda tagħna bħala knisja, però u mhux waħda, ħajkun hemm ħafna. Imma hemm l-art tiegħek kull mulej li Alla wedek. U li Alla jgħidlek li jien Alla ħajdaħlek fl-art imweda tiegħek. Issa ħalli nkun speċifiku. Hemm artijiet letterali fiżiċi. Però hemm artijiet jew realms li Alla wedek jew barkiet jew livelli li Alla wedek li huwa iż-żmien li Alla qed jgħidlek u idħol u waħtaf għax jiena miegħek. Eżaħwa, aħna ngħixu f'realm spiritwali, għalkemm aħna ġisem naturali, imma aħna poplu spiritwali. Amen. U inti qed tgħix fi żmien profetiku, aħna ngħixu fi żmien profetiċi ħafna. Are you aware? Qed ngħixu fi żminijiet profetiċi ħafna. U nixtieq nħeġġitkom għax għalkemm naraw ħafna negattiv madwarna, pero taqtax qalbek għax tara ċertu affarijiet ħażina jgħaddu qudiemna da. Għax meta d-dlam jidlam, id-dawl tiegħek jiddi iktar. Għad tkejjel fejni il-Knisja billi tħares lejn id-dinja. Kejjel fejn il-Knisja billi tħares lejn is-sema. Għax il-Knisja hija r-riflessjoni tas-sema jekk il-Knisja tkun suppost qed topera kif suppost il-Knisja topera. Qed tifhmu? Halleluja, ftakar meta l-mulej ħalaq il-Adam u Eva, ħalaqhom wara li kien hemm ħalaqhom poġġihom fuq art u qallhom biex jieħu ħsieba, jaħkmu fuqha u jaħdmuha u jagħmluha minn ġungla jagħmluha ġnien. Anyway, nixtieq infakkarkom ukoll għal dawk kollha li intom tixtiequ tagħmlu l-course Turning Point u ma tistgħux tiġu l-ħinijiet li għandna s-soltu. Il-turning point ħajsir ukoll il-ħamis li ġej mis-7:30 il-qudiem mis-7:30 sa xi 8:30, alright? Ġifier dawk kollha li intom ilkom biex tagħmlu turning point, il-course turning point, il-ħamis li ġej bħala da ġimgħa fis-7:30 filgħaxija. Nħeġġitkom biex tkunu hawnhekk fis-7:30 għal min jixtieq ma jagħmlu u qatt ma għamiltuh. U nhar it-tlieta jkompli l-course Kingdom Finances, tistgħu tiġu tagħmluh mis-6:30 sa 8. Ġoswe kapitlu 1 vers 1 wara l-mewt ta' Mosè il-qaddej tal-mulej, il-mulej qal lil Ġoswe bin Nun.
Kapitlu 1, vers 1. Mosel għaddejti għajmiet, issa kulħadd jgħid u waqsam dan il-Ġordan. U waqsam dan il-Ġordan. Intu dan il-poplu kollu ta' Izrael lejn l-art li jien ser natikom. Kull fejn jirfes riġlejk lilkom natiħ bħal ma jek lil Mosè. My God Almighty, this is a very timely prophetic word. Kull fejn jirfes riġlejk lilkom natiħ bħal ma qed lil Mosè. Aħwa, ħafna drabi, mhux ħafna drabi, dejjem. Meta l-mulet jagħti kelma lill-Knisja, jkun hemm il-kelma profetika li tkun ħirġa minn dak l-altar, morraw il-messaġġ tal-altar li għamiltilkom ġimgħa ilu, l-altar, sewwa. Però wkoll ma dal-artal jekk inti ħajtek tkun in line u f'alignment ma dak li Alla tjagħmel ma dal-artal u kienet jagħmlu mal-artal ta' darek. Let me say that in English. When God is releasing an anointing, a grace, a new level, a new vision, a new vision, a new strategy from this altar, if your life is rightly aligned with this altar, and I'm not talking about the wood, what God does in this altar, He will also do it in the altar of your house. That is powerful. And to confirm that, biex nikkonfermalkom dak, qed ninnota li ħafna Kristjani bħalissa qegħdin fi żmien ta' tranzizzjoni. Qed ibidlu d-djar, ma ħafna ta' mhux ftit. ħafna. Inkluż ġo River of Love, ħafna qed jixtru djar ġodda u jimmuvjaw. U mhux wieħed jew ngħidhaw, ħafna. U Kristjani oħrajn. Dak xed jagħmel Alla profetiku għax huwa kollox parallel. Huwa kollox parallel. Halleluja. Jekk inti qed tisma' din il-kelma u inti m'għandekx dar spiritwali, jiġifieri id-dar fejn fil-nazzjonijiet Alla jqajjem altari. Tiġettilkom fuq għadi, mhux ħaniftaħ iktar fuq għallhom, hemm altari li jqajjem id-demonju. U hemm altari li qajjem il-bniedem. Altari li jqumu qajjemhom il-mulej tkollhom ċertu divine alignment. U qatt ma jqajjem altar minn rebellioni il-mulej, qatt. Anzi ħantikom kelma ta' twissija. Do never entertain rebellion or do not entertain rebellious Christians. Ftakar li r-rebellioni fl-iskrittura hija bħas-seħer. Rebellion is as the sin of witchcraft. Jekk inti tibqa' fil-barka u fil-paċi mal-mulej u f'alignment sew ma' Kristu u mal-poplu tal-Alla u mara ma tmurx tentertejnja jew tmil widnejk għar-rebellioni. Moħħkom hemm. Halleluja. Mosè mela vers 3 kull fejn jirfes riġlejk lilkom nagħtih bħal met lil Mosè. Naf meta l-mulej kellem koppja partikolari biex kienu tifittxu dar u fl-ispiritu tiegħu ir-raġel il-mulej qallu mur ara dik id-dar, anka jekk ta' ma tiffordjaħħiex. Mur ara, irridek tmur. Mur f'dik id-dar u itlob fuqha. Itlob dik id-dar. Fin-natural dak ir-raġel il-mulej qallu kif jista' jkun mulej? Qallu jien ma naffardjahiex din id-dar. Qallu mur u itlob fuqha. Isma'wni aħwa. Alla missierek u missieri ħalaq kollox f'din id-dinja Allu lidu. Ħantikom revelazzjoni powerful, potenti. Meta Alla ħalaq id-dinja Allu lidu. Mhux għall-iskjavi tiegħu u għall-qaddejja tiegħu, Allu lidu. Infakkarkom li fluqa tlieta Alla jgħidlek fil-Bibja tgħidlek li Adam jissejjaħ bin Alla.
Meta Alla poġġa l dan fuq din id-dinja, poġġihom hawn bħala ulidu. Il-bissier Tom fejn joqogħdu biex jiffjorixxu, jieħdu pjaċir bih u sakemm kollox kienet jopera f'armonija, is-sema kienet qed tiġi riflessa fuq id-dinja, fuq l-ar. Issa li Kristu ġie lura reġa' jirriversja diġi kollox bil jirriversja dak kollu lura. That's a powerful revelation. Aħna ħafna drabi, aħna niġu għax wara li daħal id-nub, mbagħad aħna l-Bibja xtajdlek, sirna skjavi. Għalhekk Ġesu reġa' ġie lura biex jerġa' jagħmilna ulied. That's a powerful concept. When God created Adam, he created him as a son, not as a servant. We became servants because sin entered. When Jesus actually became slaves, il-Bibja tgħidlek. Mbagħad meta Ġesu ġie għatina lura our sonship. Hallelujah. Anyway, meta u din il-koppja partikolari marru talbu fuq dik id-dar u l-mulej ipprovdilhom b'mod soprannaturali biex dik id-dar issir tagħhom. Mhux għax huma kienu jaffordjawha, għax huma mxew bil-fidi. Bħalissa l-mulej tkellimni fuq xi ħadd partikolari biex nissowja fil-ħajja tagħhom, fil-ħajja ta' din il-familja li jaħdmu għal-mulej biex ngħinuhom u biex jiena ngħinhom biex ikollhom dak li tixtieq qalbhom għax dawn huma ħajjithom tal-Alla. U din li dawn ix-xahar jiena finanzjarment issowjajt ħafna iktar mis-soltu. U qed ngħidu dan biex ngħidilkom ukoll żrajt iktar mis-soltu li rajt iktar barkiet iktar mis-soltu. Bis-serjetà ngħidilkom, mhux qed nibblafja, bis-serjetà ngħidilkom. Aħna qegħdin fi staġun ta' kulħadd jgħidha warajja accelerazzjoni. Acceleration. Meta kont Katania, Italjani ġewna, meta morna Katania issa l-konferenza ta' tutto computer, il-profeta Robles tal-fuqi u profetizza anointing for acceleration. I received it. Do you want it? Receive it. If I am your pastor, jekk jiena pastor tiegħek, u bil-grazzja tal-Alla u għal-glorja tal-Alla jiena missirek spirituali, that is yours, that is your inheritance. You are now entering a season of acceleration. Hallelujah. Amen. And I'm seeing it. I'm seeing it. Ftakar meta l-mulej jgħidlek biex tagħmel xi ħaġa, l-ewwel ħaġa ma ħaddilek minn moħħok huwa din redikola. Di tidher redikola. Mela, kull fejn jirfes riġlejk lilkom nagħtih bħalma qed lil Mosè. Mid-deżert u l-Libanu tax-xmara l-kbira u x-xmara tal-Ewfrat, art kollha tal-Ħittin. Min kienu l-Ħittin? Kienu jħitu. Daw kienu l-edewwa. Daw kienu l-edewwa ta' Izrael, tal-poplu tal-la. Mela qabel ma tara l-art li mweda tiegħek u probabbli ħatgħaddi minn quddiem l-edewwa. U l-għadu ħajjiġi kontra tiegħek. Però ftakar li meta l-għadu jiġi kontra tiegħek ifisser li hemmen f'dak il-każ li għandek infik f'dejk. Hemmen fik. The enemy believes in you. Dik kienet sofara x'jieni. That was a whistle. Twersi, sibtu xaħat, saffar jena, din il-partita, halleluja, score, go! Għaddir power, bxej! Ma nisma. Kull fejn jirfes iħriġ lejk lilkom natiħ bħal ma qed lil Mosè,
mid-deżert u l-Libanu tax-xmara l-kbira u x-xmara ta' Eufrati, art kollha ta' Ħitin, sal-baħar il-kbir lejn inżul ix-xemx tkun artkom. Ħadd ma jaqaflek kemm iddum ħaj. Dak ma jfissirx li jiġifieri ħadd ma jiġi kontra tiegħek ta' jiġifieri ħadd li jiġi kontra tiegħek ma ħarnexxielu. Bħal ma kont ma' Mosè hekk inkun miegħek. Ma nħallikx ma nitilqek. Din hija kelma għalikom aħwa. Din hija kelma għalina River of Love. Din hija kelma għal Gordon Ġemma ma tiduwix noħodha jiena biss. Kemm għandkom tiduha? Take it, grab it, hallelujah. Għamel il-ħila. Qawwi qalbek għax int taqsam din l-art. L-art li jiena ħlift lil missirietkom li nagħtihom. Biss għamel il-ħila, xi tfisser. Infatti ħafna drabi fit-Testament il-Qadim, xi ħaġa interessanti, ġieli notajtu fit-Testament il-Qadim il-kelma fidi ma tantx issemma. Dak li fil-Testament il-ġdid jgħidulu fidi, fit-Testament il-Qadim ħafna drabi tfisser qawwi qalbek. Għamel kuraġġ, be courageous. Dak meta inti għaliex be courageous and have faith ifissu l-istess ħaġa. X'inti biex tagħmel xi ħaġa li tmur kontra s-sensi u l-pedamenti ta' moħħok tagħmel xi ħaġa kuraġġuża. Li ħadd ieħor il-ħittin ħajdu da x'inhu jagħmel dan blajja da telefon. Iħa tidher redikola. And the ridiculous is often where is the miraculous. Dak li jidher ridiklu huwa ħafna drabi fejn huwa l-miraklu tiegħek. Alleluja. Gloria al-Mulej. I'm going to release this word right now. In my spirit, I hear the Spirit say, I'm about to take some of you and I'm going to move in your heart and ask you to buy something. It's going to seem ridiculous, but don't worry, I am helping you make an investment. L-Spiritu tal-Mulej jgħid li fl-Spiritu tiegħi issa ħajkellem il-xut minnkom li ħajjgħidlek ixtrija din, imma inti tgħid di ma tagħmel sens, din ħad ixtrija bħala investiment. Investiment. Xi kultant aħna nħarsu lejn xi ħaġa l-Mulej għandu għalina u naħsbu għal triqija hekk. ħanibatek hemm, all right. Inti sejlem u l-Mulej jagħmel hekk. Le ma mhux hemm tgħid il-Mulej, inti ejwa, all right. Inti ħalli fidi, ma mhux hemm. Din il-komplikazzjonijiet kollha għalfej. Mhux hemm trid immur, inti imxi. Issa se allura żgur hemm ma trid il-hemm. On the way there, you're not going to get there by yourself. He's going to take many others with you. Għattifum? Xat, għanilek xat. Ġifiri waqt li l-Mulej għandu minn punt A sa punt B għalik. ħafna drabi aħna naħsbu li triqija, all right, u jgħad tiftitar faċli, minna u sajem. All right, let's go. U kif tibda triq għandek l-ewel ditur. Umbat terġa tamel ditur uħra. Umbat ditur uħra. Ma Mulej inti ma tlix ġimure, u inti ħalli fidi, inti kompli għamel għetni liħi. Għalix, għax on the way, sa' kem tasal għallandu oħrajn xieġbet miak. Hallelujah. Thank you, Jesus. Għamel il-ħila u għawi qalbek, għax int tqassam din l-art li jien ħlift l-missirietom li natilhom. Biss għamel il-ħila u għawi qalbek. Mela xinu xogħolina u huwa xogħolok? Amen. Qawwi qalbek. Afda. Mulej kif ħanħallasu da? Pereżempju meta bdejna t-televiżjoni. Ħanidkom, tafu kif bdejna t-televiżjoni? Kamkom tafu kif bdejna l-programm tat-televiżjoni? Tiftakru kif bdejna? Ħaniftakar ta' x'insejt. Le, ħanidkom kif bdejna. Mela l-Mulej jiena kont l-Amerika qed nitlob. U għalli inti ħadkun fuq televizjoni.
U l-ewwel ħsib li qalli għax inti meta l-mulej tikkelma ħafna drabi inti toqgħod tiffilterja. U x'irid jgħid biha? Qed tifhem red xi tfisser red, xiex? Red mobile, red TV, red Apple. U inti toqgħod tipprova tiffigerja. Mela qedlu kontenna l-Amerika dak iż-żmien. Qedlu ta' skamaw predikaturi. Minti ma' il-mulej ma' għaliex jinħon kull Amerika fuq televizjoni. Għalli ħadkun fuq televizjoni. Tippridka fuq il-Vangelu fuq televizjoni. Meta ġejt Malta u tkellim xi ħadd, ma tkellim ma' xi aħwa li naħseb għamlu ħafna mal-ħitin, għallu li x-television, għallu li hawnhekk ketlek Malta ta' hija. U l-mulej ta' strateġija. U kif nidħol fl-istazzjon biex nagħmel il-programm, kull ma kellhom bżonn jagħmlu li it-tapit l-aħmar. Laqgħuni u l-ġimgħa ta' wara bdejt. Bla xinxilli, bla tgerfi xejn. U l-ewwel investiment taf min għamlu, nagħti glorja lil-Alla. Gordon ġamman xejn. Kelli Fiat Uno dakinhar kienet Fiat Fire. Tiftakru għal Fiat Uno Fire? U kont biħħejta 1,000 euro. 1,000 euro. U issa, le Maltin, niktar. Le mux Maltin. Le għax, inna fil-ju iktar minn 10 snin. Mux hekk? Le, għaxi 10 snin lu ħabbejtek sejjer. U niftakar kienet l-ewwel żerrija li jiena żrajt għalikom. Għax ħafna minnkom intom ġejtu bħal ħabbejtek. Illum ġurnata ħafna nies huma salbati f'tal-pajjiż imħabba ħabbejtek. L-ewwel żerrija żrajta jien. Mill-glorja tella, tibżax dik iż-żerrija ġew ħafna żrieraħ u siġar wara jassa. U skuk u minn kollox. U skaldi. Skald. Imma x'kien l-ewwel net meta l-mulej kien qalli fuq kien tidher tinstema' redikola. Tinstema' li ma naffordjajiex, ma kontx naffordja. Imma għandna xa snin u daħlu eluf kbar ta' flus għat-television naħwa. Xejlek il-mulej. Inti kol mandek tagħmel biss emmen. Inti biss xogħlok emmen, qawwi qalbek, għamel kuraġġ għax jiena miegħek. Halleluja. Glorja l-mulej. U nista' ngħidilkom turrum stejjer bħal di. L-istess bħal Bible College, meta ħajbatna l-Bible College, l-istess seklu mulej ma naffordjajiex. Għalli tiġa mħallas. 3,000 fix-xahar kien dak $3,000 fix-xahar dak kien il-Bible College. Ma ħrix 1 cent. $3,000 fix-xahar ta' dik iktar minn ħafna, iktar mill-paga ta' ħafna minnkom. Naħseb tal-baċċa kbira. Ġew. Għawi qalbek, għamel kuraġġ, għaxina miegħek. Ħan ħona qabrek aħwa. Mulej grazzi tal-li ma tal-dun snin u snin. Inti orejt il-fedeltà tiegħek miegħi u mal-poplu tiegħek. Mhux għax kien ħaqni, mhux għax jien kont speċjali, imma għax fil-grazzja tiegħek għażiltni għall-iskop u għall-glorja tiegħek. Mulej inti kont miegħi meta elibna lil-Liljun. Kont miegħi meta elibna lill-ors u inti terġa' tkun magħna meta issa naqsmu dan il-Ġordan. Grazzi Ġesu. Dak li jidher ġgant għalina jidher biss qatra quddiem għajnejk. Halleluja, grazzi Ġesu. Xi kultant hemmna aħjar nisma' lili nnifsi. Għax hemm ngħid wow, stran mulej kemm kien fidi. $3,000 fix-xahar. Ma ħallsuhom li xhom minn missieri, ma kinux jaffordjawhom su. Ġew. U ġew b'mod suprannaturali. Għax kellem il-mulej nejn min nies waħda b'mod suprannaturali oħra semgħu.
Waħda qajjima fis-satejta fil-ħodu alla intu l-familja tiegħek ħadħallsu l-Bible College il-Gordon u familja minn Indiana qalu li smajna kif il-mulet jużak nixtiequ nħallsulek il-Bible College. Għamel kuraġġ, qawwi qalbek, il-mulej huwa miegħek. Anke jekk tiżbalja, il-mulej xorta tibqa' miegħek, sakemm qalbek tibqa' tiegħu. Alla ħares il-mulej jitlaqna jekk niżbaljaw kieku il-kollha kaminnat ilu ta' talaqnu. Imma tista' tiżbalja, tista' tieħu gambetta, imma qalbek tibqa' tiegħu. David żbalja, imma meta ġie jiffaċċja l-gulija, Alla xorta kemm miegħu. David żbalja, u meta ġie biex joqtol u jeleb l-għadewwa li ġew kontra tiegħu, avvolja li kien ikkommetta adulteru, li qatel xi ħadd innoċenti, Alla xorta kemm miegħu. Kif jista' jkun? Għax il-bniedem Alla jaf li aħna trab. Imma jekk kien l-konfidenza tiegħi hija fih, mhux fija, għalhekk Pawlu jgħid dak li nagħmlu biss bil-grazzja tiegħu. Għax hija l-grazzja tiegħu li taħdem fija. Għalhekk ħadd minna ma jista' jiftaħar. Min minnkom tista' tiftaħar? Ħalli qalbek safja tibqa' tiegħu. U Alla jorik ġubijiet kbar u jagħmel ġubijiet kbar bik. Halleluja. ħajd ma istisma' għadi, ħanibda vers 7. Għamel il-ħila u qalbek u qis li tagħmel il-liġi kollha li warnalek ma se. Il-qaddej tiegħi. La tilwix minna la lejn il-lemin u lanqas lejn ix-xeluk biex ikollok ir-risq f'kull ma tagħmel. Ma jitbiet qatt il-ktieb ta' din il-liġi minn fommok. Mhux minn fuq l-iskaffa. Ma jitbiet qatt dan il-ktieb tal-liġi minn fommok. U waħseb fuqu, immedita fuqu lejl u nar. Ħanilkom ħaġa ħwa. Romani per eżempju kapitlu 8 vers 32. Anzi 31, tgħid hekk alla. Jekk Alla huwa magħna xejn ma jista' jiġri jew jirnexxi kontra tagħna. Jekk taqbad dik l-iskrittura biss li hija parti bil-ktieb li Alla jridek timmedita, inti tibda tqawwi qalbek. Għax inti kibda sejjer, grazzi mulej li inti miegħi, inti ma taħħin tal-ħina qatt, ma tabbandunani qatt. Mulej grazzi li inti miegħi, inti tmur qabli, x'qed nagħmel qed nimmedita dak li Alla wedni. Tifhem? Alla jridek li inti tidħol fl-art imweda tiegħek. Mhux biss as-sama jgħidlek, għax dik tiġi garantita lilek bil-grazzja. Iridek tidħol fil-ġob li inti tixtieq ħajtek, iridek li jkollok il-mara u r-raġel ta' ħajtek li tixtieq, irid jara żwieġ tiegħek imsaħħaħ, iridek li jkollok uliedek jaqdu lil mulej, dik hija l-art li Alla wedek li hija tiegħek, għamel kuraġġ, imxi għax jiena miegħek jgħid il-mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu. Tirrassenjax ruħek għal dak li mhuwiex minn Alla għalik. Jekk għadek ma tħallx fl-art li mweda, ifisser għadek ma wasalx, għadek għaddej. Jekk għadek ma tħallx fl-art li mweda tiegħek, ifisser għadek ma wasalx, għadek fit-triq. Mela kompli sejjer, tħares lura, kompli faħħar il-mulej, kompli medita, irrelisja, iddikjara l-weda tiegħu li huwa miegħi. Kristu huwa miegħi, Alla huwa miegħi, Ġesu jammar fija, dak li wedni ħajseħħ u jsir, jekk jiena naqa' u kapaċi għajjibni lura. Halleluja, għax l-ebda arma msawra kontra tiegħi mija sa tirnexxi. U jekk ikun hemm xi tip ta' skandlu, xi tip ta' fixkil li għadu jitfali kontra tiegħi, jiena nirfes fuqu biex nirsa iktar viċin għal wediet u għal-realtà biex nikseb il-weda f'ħajti Alla. Halleluja. Amen. Thank you, Jesus. Gloria l-mulej. Ma jitbiet qatt il-ktib ta' din il-liġi minn fommok u waħseb fuq lejlu nar biex taraf tagħmel kull ma hu miktub fih u hekk tirnexxi femilek u jkollok ir-risq.
Ek tirnexxi femilek u jkollok ir-risq. Ek tirnexxi femilek u jkollok ir-risq. Alla jridek li inti tirnexxi f'kull ma tagħmel. U Alla jridek li inti jkollok ir-risq f'kull ma tagħmel. Anke jekk tgħid li pastor bħalissa broke, mela kompli jimxi il-barka finanzjarja ġejja. Bħalissa bla ġob mela kompli imxi ix-xogħol tal-ħolm tiegħek ġej. Bħalissa għadni single mela kompli imxi ir-raġel ta' ħajtek dal-waqt jiġi f'ħajtek. Passer għadni single kompli imxi il-mara ta' ħajtek dal-waqt iltaqa' magħha. Għax passer għax nintabba b'din il-marda kompli imxi il-mulejwa miegħek dal-waqt tisparixxi kull marda u kull ġieħ minn fuq ġismek. Halleluja! Għax il-mulejwa miegħek u hu jrid li inti jkollok ir-risq u tirnexxi f'kull ħaġa li inti tagħmel. Halleluja. Għalhekk jgħid il-mulej mhux dan huwa l-kman tiegħi. Mela għamel il-ħila. Imxi bil-fidi. Qawwi qalbek, tibżax u titħawwaġġ. Għax il-mulej Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tmur. Halleluja. Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tmur. Aħwa, nhar is-sibt għandi kelma profetika oħra qed nirrilisja fuqkom u nhar il-ħadd filgħodu. Irridkom tiġu tirċivuha. Jekk intom ma smajtux il-messaġġ tiegħi fuq l-altar, morru isimgħuh. Għax huwa kelma profetika għal poplu tal-Alla. Il-mulej illum irid jinkoraġġik. Irid jgħidlek inti għamel il-kuraġġ. Tħallix il dawk li qed jgħajruk u jitqu bik. Tħares lura għax il-futur tiegħek huwa ħafna isbaħ mill-passat tiegħek. U m'għandekx għalfejn timmissja il-passat tiegħek għax dak li hu quddiemek huwa ħafna isbaħ minn dak li qatt kellek warajk. Halleluja. Grazie Ġesu. Min inni ngħix fil-Kristu 25 sena kważi minn 1995 kemm ilu. Kważi 50 sena. Il-mulej kien fidej l-aħwa. Dejjem kien fidej. Il-barkiet dejjem ġew. Il-wedid dejjem seħħu. Mhux dejjem seħħu bl-istess mod, imma dejjem seħħu. Imma maġan li kieku jnaqtajt qalbi, kienu jseħħu? Mela għamel il-kuraġġ. Taqtax qalbek. Għax il-mulej huwa miegħek. Amen. Ejja nqumu halleluja. Music, praise and worship team. Għalhekk anke meta taraw il-post li Alla għandu għalina. Tgħid il-lallu kemm huwa kbir, qgħid il-lallu kemm hu żgħir. Da ħanemlu ħanifqgħu malajr, mulej. Amen. Of course. One day this place was big one day. U x'inhu big? What is big? Mulej, this is big. Big, what's big? Do you understand? U kemm tridi, ħanirkom diħlin fi staġun apostoliku. Diħlin fi staġun apostoliku. U il-mulej ħajqajjem bosta mexxejja, bosta nies midluka minn dan il-post. Kollha kemm minnkom midluka. Pero ipproteġu qalbkom. Ipproteġu s-sejħa tagħkom. Ipproteġu fejn Alla ħawilkom. Tentertejnjawx ribellioni jew nies ribellużi. Għax it will get you off. It will get you off. Ejnu lid-dajjef. Ejnu lid-dajjef. Amen. Jekk illum il-kelma tal-mulej inkoraġġietek u kienet għalik kolli idej. Halleluja. Mela din hija l-kelma lill-mulejri tal-poplu tiegħu. Grazzi.
Iva, Matthew għadu kif għalli għamlu diska fuq ek, eżatt, eklu balejan għamluwa. Hallelujah, let's do it. Ilmi? Għed id-doqqa, iftaħlu. Ta' tfal? It-tfal fejn huma ġibhom law it-tfal. Hallelujah! Ġdan il-kman tijaj għamel ħila. Għawi qalbek. Hallelujah. Hallelujah! Tie. Awi qalbek timsaj. Awi qalbek. Hallelujah, gloria al mulej. Kulħat jolli deh, għanzi poġġi jitwaħda fuq qalbek. U għalli dek li l-mulej. U għajdar klin warajja, missi għaddis. Grazzi li jinti għawajt li qalbi. Għal darboħra tajtni kelma biex tinkoraġġini u tibnini u tollini l-fuq mulej għaddis. Mulej kisser minn fuq ħajti kull forma ta' diskoraġġiment, kull forma ta' tiħ il-qalb. Mulej, grazzi li jina t-nara il-wedit kolla tijak iseħħu f'ħajti u laqqas waħda minnom ma taqot ma tiġix li ma tkunx imwetqa f'ħajti. Ġessu, użani għal-glorja tijak. Grazzi li l-fejqan qed jaħdem fija. Grazzi li l-permess tal-ġrieħi ta' Ġesu Kristu jien infejja. Jiena b'saħħti u jiena niflaħ għal kollox permess ta' Kristu li jqawwini. Għax ikbaru dak li jammar fija minn dak li hemm fid-dinja. Mulej jiena nqawwi qalbi, jiena nagħmel il-kuraġġ għax inti miegħi. U la inti miegħi xejn u l-ebda ħaġa ma tista' tirnexxi kontra tiegħi. Jiena midluk bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jiena b'saħħti f'Ġesu Kristu. Jien kapaċi għal kollox li inti sejjaħt li biex nagħmel mulej qaddis inżomm qalbi safja qudiemek. U jiena nobdi l-kman tiegħek mulej. Ma nħares lura, ma nħares il-qudiem lejk mulej. U nirringrazzjak li għad nara il-ġid kollu li inti għandek għalija f'din l-art fissem Ġesu Kristu għal-glorja tijak missir. U grazzi ta' salvazzjoni. Grazzi li jismi huwa miktib fuq iktib tal-ħajja. Grazzi li inti ħfirt li tnobieti. Mule qaddis, jina nidħol fi staġun ġdid. Anka jekk naqsam il-baħar qudiemi, anka jekk l-edewa jkunu fuq l-lemin u x-xalluk tiegħi, jina naħtaf l-art imweda tiegħi fi Kristu Ġesu. Halleluja!
Għal YouTube, God bless you YouTube viewers. Narawkom nar is-sibt u l-ħadd fil-ħodu l-paċi magħkom. Hallelujah, eżeż